Int għandek dritt għal kwalità ta' ħajja aħjar. Għas-serħan tal-moħħ fuq il-futur tiegħek u ta' wliedek. Int għandek dritt li jkollok gvern li jirrispettak, li jifmek, li jadrek, li wensek, li meta tħabtilna l-bib issibna. Għax int valur għalina għandek u mhux prezz. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech il-ħadd filgħodu meta kien qed jindirizza attività politika fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fl-Imqabba. Wasaħa illi wara ġimgħa minn meta l-Prim Ministru Robert Abela qal li kellu taħdita ma' membru tal-ġudikatura għadu sissa ma realizzax illi żbalja wisq inqas talab skuża minkejja l-kritika tal-Partit Nazzjonalista u ta' entitajiet oħrajn fosthom il-Kamra tal-Avukati li esprimew id-disappunt tagħhom. Bernard Grech sostna li Robert Abela mhux biss jipprova jinfluwenza lill-ġudikatura, issa l-intħil mill-kulturi ta' Kastilja huma evidenti anke fil-medja fosthom fix-xandir tal-Istat. Għalaqstant huwa saħaq illi kull min għaddej minn sfidi varji ma jistax jibqa' mbeżza fis-silenzju. Intom tridu tkunu il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista għaliex fejn Robert Abela qed juża flusek, qed juża flusna biex jikkontrolla l-messaġġ tagħna, trid tkun int li toħroġ u titkellem iktar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsal fejn Robert Abela ma jridx jagħmel inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' żagħżugħ Jean Paul Sofija u staqsa wkoll x'qed jaħbi. Naf il-waqt li tkellem dwar is-sigurtà fil-pajjiż kif insista li l-multi fit-toroq mhux biżżejjed kif hemm bżonn qawwi ta' infurzar bl-uffiċjali nataw ir-riżorsi kollha meħtieġa. Aħna rridu pajjiż ġust. Irridu pajjiż fejn ikun hemm il-liġi imma jrid ikun hemm ukoll l-enforcement tal-liġi. Para biex ikun hemm l-enforcement tal-liġi, jrid ikun hemm l-investiment anki hawnhekk. Intant, Bernard Grech tkellem dwar l-isfidi li l-qasam tas-saħħa qed ħabbat wiċċu miegħu bi problemi mhux biss għall-pazjenti iżda anke għal ħaddiema li jaħdmu qatih. Kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar mediċini out of stock dwar pazjenti morda bil-kanċer li qed jingħataw replacement tal-kemoterapija illi preżentament huwa out of stock. Dwar nuqqas ta' spazju fih dan l-isptar minkejja li l-poplu ġimwiet sptar ieħor fid-dawl ta' żieda eżorbitanti fil-popolazzjoni tal-pajjiż sforz il-mudell ekonomiku li kien applika Gvern Laburista. Irridu nerġgħu nagħtu lura mhux biss l-isptarijiet lill-poplu, iżda s-sistema tas-saħħa li jixirqilna. Irridu li l-standards tal-politiċi f'pajjiżna jibqgħu indipendenti mill-intħil tal-Gvern tal-ġurnata. Irridu li jkollna rati ħilsa. Irridu naraw li l-Maltin u l-Awċini laħqu mal-ħajja biex igawdu aktar lil dawk qrib tagħhom. Irridu li t-toroq tagħna ikunu aktar siguri u li ma tieħux siegħa biex tmur x'imkien li xi darba kont tmur fi kwarta. Rridu kunsilli lokali li jkunu aktar gvernijiet lokali għax huma magħmulin minn persuni magħżulin minn residenti stess. Għalaqsant Bernard Grech insista li bilan li r-rispett u d-dinjità jerġgħu jintroddu lura lil poplu dan il-pajjiż għandu bżonn li wassal leħnu għaliex kulħadd għandu dritt għal serħan il-moħħ u opportunità sabiex verament jasal. Għandna bżonn lilek. Ejna inwasslu il-messaġġ tagħna li l-gvern bi flusna qed joħnoq u jikkontrolla. Ejna nwasslu għand ħaddieħor fejn suppost jasal il-messaġġ u mhux qiegħed jasal. Ejna nagħtu tama lill-eluf ta' Maltin u Awċin li tilfu l-fiduċja fil-politika tal-gvern minkejja il-propaganda. Francesco Catani għal Net News.